Ir-rata tal-imax tal-banek fuq is-self f'pajjiżna huma ferm għoljin imqabblin ma' dawk ta' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Dan saħħu d-deputat Laburista u Chairman tal-Kumitat Parlamentari fuq l-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji Silvio Xkembri meta kienet jieħu sehem f'One Breakfast News nhar il-Ħamis illi għadda. Li huma l-istess kumparati ma' Malta, jew li m'għandhomx problemi finanzjarji bħal m'għandna Malta, ġifieri Malta m'għandniex problemi finanzjarji l-istess bħal ċertu pajjiżi oħra fosthom il-Lussemburgu, il-Belġium, Franza u dawn il-pajjiżi, naraw ir-rati huma ferm iktar differenti, hawn Malta nitkellmu fuq rati ta' average ta' 5.5% fil-waqt li f'dawn il-pajjiżi qed nitkellmu ta' rati ta' 2%. Huwa ferm pożittiv fejn fi żminijiet ta' kriżi il-banek Maltin għamlu profitti. Iżda wieħed irid jifhem ukoll li l-banek għandhom obbligu lejn is-soċjetà u l-ekonomija tal-pajjiż. Silvio Xkembri tenna li dan seħħ minħabba li l-banek prinċipali Maltin ma naqsux ir-rata tal-imax kif kien mistenni li jagħmlu. Fil-fatt il-banek Maltin għandhom il-ħames l-ogħla rata tal-imax fl-Unjoni Ewropea. Il-preżentazzjoni ħareġ li kif qed tgħidu tajb intom Malta għandha l-ħames l-ogħla rata li fejtlu l-banek, meta tnejt Malta tnejt il-banek Maltijan ġdija mhux xi ħaġa li jistabilixxi l-Gvern jew il-Bank Ċentrali. Intant il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali il-Professur Joseph Bonnici qal quddiem il-Kumitat Parlamentari l-Affarijiet Ekonomiċi li s-self li l-banek Maltin joffru lin-negozji jagħtuh brata tal-imax fost l-ogħla fiż-żona euro. Il-Professur Bonnici tenna li dawn ir-rati mhumiex ġustifikati, brati tal-interess li huma aktar għolin ukoll fuq id-depożiti.